Aktar e markej, lënë vë klajtë publi. Grazie, Mr. Speaker. Daniel Gvern u involut flakbar skandlu ta korruzzjoni internazjonali. Il Panama Gate, bexiren ta politiċi madwar id-dinja jiftħu kumpaniji sigriti fil-Panama. I permetti li ngħid x'fimtien, x'fimna aħna x'wara seba' sigħat sħaħ ta' dibattitu, għadni ma smajtx kelli wieħed min-naħa tal-Gvern jispjegalna x'femu dwar din il-kustjoni tal-Panama, jew jipprova jiddefendi xi ħaġa minn din il-kwistjoni tal-Panama. Minn dak li ħareġ issa, Mr. Speaker, sirna nafu li involuti f'dan l-iskandlu hemm li l-laminija u li x-xellugija tal-Prim Ministru Muscat. Illi il-kumpaniji sigrieti bdew jinfetħu 5 tiem biss wara l-elezzjoni illi għaddiet. Illi l-kumpaniji sigrieti infetħu minn nies li kienu involuti fin-negozjati tal-akbar kontratti tal-Gvern, fosthom il-privatizzazzjonijiet u anke x-xiri ta' żejt mill-Azerbajġan fejn pajjiżna tilef xejn anqas minn 14 miljun euro. Issa dan l-iskandlu irid jittieħed ukoll fil-kuntest ta' numru ta' skandli oħra ta' korruzzjoni illi saru fl-aħħar 3 snin. Il-Kafe Premier, l-Istrada Zekka, il-Vizas Alġerini u Libjani, is-suppost Università li ngħatat l-art taż-żonqor, l-Australia Hall, il-Pulizija protetti b'negozji ma' kriminali u kuntatti anki kif rappurtat ma' mafjużi. You name it, lista illi ma tispiċċa assolutament qatt. U qdim dan kollu għandna Prim Ministru illi ilu 7 ġimgħat jiddefendi din il-korruzzjoni b'detriment għar-reputazzjoni ta' pajjiżna. Għandna Gvern bi Prim Ministru illi tilef l-awtorità morali illi jeħtieġ biex imexxi dan il-pajjiż. Għandna Prim Ministru illi minflokket jieħu azzjoni kif inhu mistenni minnu biex iwaqqaf il-ħsara li hu u sħabu qed jagħmlu qed jipprova bl-aktar mod perili ngħid ieħda. Iwaħħal f'ħadd ieħor imma mhux jirrealizza illi n-nies taf min hija qed jagħmel ħsara. Ħadd u ħadd ma jgħid li ħallil li nqabad jisraq qed jagħmel ħsara l-pulizija li qabdu, jew l-imħallef li kkundannah, jew il-ġurnalist li rrappurtah. U allura fil-kas tal-Panama, min qed jagħmel ħsara? Min irrapport tal-kas, min tkellem fuq il-kas, jew min fetaħ kumpaniji sigrieti fil-Panama? U min fiex dan kollu baqa' jkaxkar saqajh b'konsegwenza għar-reputazzjoni ta' pajjiżna? Għandna Prim Ministru illi flimkien ma' sħabu illum u kuljum fl-aħħar 7 ġimgħat ippruvaw jaljenaw lil poplu mill-fuq il-korruzzjoni illi ħakmet lil pajjiżna. Kelmu fuq żwieġ tal-gejs, ma jinihom illum tkellmu fuq il-vilifikazzjoni ta' reliġjon, meta ħarġet l-istorja tkellmu fuq ċimiterji, semmew iċ-ċedoli bħal dak li qallu l-Partit Nazzjonalista ma jistax jissella flus, ġala darba ma saraqx artijiet tal-poplu biex jiffinanzja lilu nnifsu. Illum kellna l-onor Luniċjanu Busuttil, illi qallilna li dal-Gvern ħaqqu jiena ta' fiduċja għax f'dat 3 snin ma għamel xejn fl-isport, imma għandu ħafna pjanijiet x'se jkun qed jagħmel. Għax għalinna, jew ma għalinniex aħjar minn hekk illi 3 snin lu kien il-background tal-futbol Santa Fenaro għadu kif kien, għax kien problema f'Katusa għalunna. Illi l-belt eżempju ħadu l-om l-art tal-belt li konna tajnihom dakinhar. L-Istefan Bontempo kien ħobb jiftaħ zigarelli ta' proġetti li nkun ftaħta f'3 u 4 qablu jiena, jew jitla' fuq il-bicycles biex imur ta' parsi tal-fuq il-ġim u jgħid jagħmel xi ħaġa, ma ejja ma tkellmux fuq dak. Għax in-nies mhux fuq dak llum titkellem, in-nies titkellem fuq il-Panama u f'seba' sigħat nerġa' ngħid jien ma smajt xejn illum fuq il-Panama. In-nies imbarrek qed jitkellmu, ftit SMS, ftit messaġġi fuq Facebook, il-bieraħ ġevejt minn għand negozjant tradizzjonalment laburist. Għall-issa vera għazzuha dan nies. Mara li ġiet għandi, għatawla sempliċiment pakket ta' ġin. Kif tidha tirreaġixxi di fuq il-kont tal-Panama? Fuq sempliċiment pakket ta' ġin illi suppost jingħataw lil minu batut. Però l-poplu serħu raskom ta'. Il-poplu mhux se timlew bl-illużjonijiet. Mhux se timlew dawn l-illużjonijiet qed tippruvaw tbellawlu u lanqas bi promessi ta' awditjar illi jtawwa l-sija tad-deċiżjoni. Il-Prim Ministru missu jaf aħjar li l-poplu jrid ikun jaf il-verità kollha. U qed jistennih li jitkellem, illum qed jistennih li jitkellem. U aktar ma jdum jitkellem u jaġixxi, aktar jitlef il-fiduċja.
Il-poplu mhux iblaħ. Il-kontijiet fil-pana ma jaf il-poplu l-infetku propju minħabba s-segretezza tagħhom. U l-eżerċizzju tal-awditjar ma jistax jawditja s-sigreti, ma jistax jawditja l-intenzjonijiet, ma jistax jawditja l-etika politika, u allura se jawditja biss dik l-informazzjoni li qed għatih il-Prim Ministru stess jew in-nies tiegħu il-limbat finalment irdu jaħbu din l-istorja kollha. U ġifieri aħna rridu noqogħdu fuq il-kelma ta' min fetaħ kumpanija sigreta fl-aktar post sigret minħabba s-sigretezza illi tofrilu. Ovvjament, l-oppożizzjoni, aħna l-membri tal-oppożizzjoni, m'għandniex illużjonijiet illi se nirbħu l-vot illum. Nafu illi s-sarima tal-Partit Laburista daħlet fl-azzjoni. Però ara ma tilludux ruhkom illi r-riżultat tal-vot tal-lum se jkun qed jirrifletti dak illi verament jaħseb il-poplu hemm barra. Is-servej xjentifiku tal-Malta Independent illi ġi pubblikat anki fl-aħħar ġranet inkluż illum, qed jurina ċaru tont illi nofs il-poplu Malti hemm barra jemmel li dan huwa gvern korrott. Is-servej tal-Malta Independent qed juri illi b'mod partikolari minħabba din l-istorja u minħabba stejjer oħra ta' trusts lanqas Joseph Muscat m'għadu trustworthy bħalma kien. Imma ma tilludux ruhkom il-riżultat tal-lum se jserraħ ras is-soċjetà ċivili illi qed titkellem f'isem il-poplu. Il-UHM diġà qaltilkom, waqfu l-ħsara li qed issir lil-Malta. Tibqgħux titrattaw lill-ħaddiema ta' stupidi. Is-CMTU diġà qaltilkom, aġixxu malajr għax dan l-iskandlu se jkorru riperkussjonijiet serji fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. U l-assoċjazzjoni ta' minħaddem ukoll qaltilkom qed tipperikolaw 9,000 job tal-ħaddiema fis-settur finanzjarju. Imma l-Prim Ministru jibqa' jwebbes rasu hux. U allura llum se jerġa' jkollna gvern, anzi biss konferma ta' gvern Laburista il-reġa' tilef il-boxla. Partit li m'għadux il-partit ta' żgħir, imma huwa biss il-partit ta' Sadin, huwa biss il-partit ta' Gaffarena, huwa biss il-partit tal-Premier, huwa biss il-partit tal-Arġerini u l-Libjani illi xtraw il-viża sul-istejjer ta' korruzzjoni li kien hemm. Huwa biss il-partit ta' dawk li biex ikunu high net worth individuals xtraw iċ-ċittadinanza, mhux bħal dik il-mara li ma tiflaħx tlaħħaq magħluli tal-ħajja. Ta' dawk il-fat cats illi kienu iduru fil-kuruturi tar-raba solar tal-Partit Laburista. Wara dan il-vot, il-poplu hemm barra nazzjonalist u laburist se jibqa' jistenna u jixxennaq illi kollu gvern li jservi u mhux gvern li jisserva. Se jixxennaq illi kollu gvern korrett u mhux korrott.